Fl-istess ġimgħa li f'Malta l-prezz tal-fjuwil raħas bi 3 ċenteżmi fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kompla jiżdied. Ikkonferma dan it-tarif miġbur mill-Kummissjoni Ewropea ta' kull ġimgħa bl-aħħar aġġornamenti jkunu dawk tal-ħamis. Il-prezz medju tal-petrol żdied b'2 ċenteżmi u tad-diesel b'ċenteżmu. B'hekk fuq medda ta' 5 ġimgħat madwar l-Ewropa kien hemm żieda ta' 9 ċenteżmi fil-petrol u 10 ċenteżmi fid-diesel. Fl-istess żmien il-prezz tal-petrol u d-diesel f'Malta naqas b'7 ċenteżmi. Dan ifisser li bejn l-andament li kien hemm madwar l-Ewropa u dak f'Malta kien hemm differenza favur il-konsumaturi Maltin ta' 16 ċenteżmu fil-petrol u 17 ċenteżmu fid-diesel. Min barra Malta kien biss fl-Slovakkja li l-prezzijiet tal-fjuwil naqsu f'dawn l-aħħar 5 ġimgħat. Dan wassal biex il-prezz tal-petrol f'Malta llum huwa 4 ċenteżmi orħos mill-medja tal-pajjiżi Ewropej u l-prezz tad-diesel huwa daqs il-medja Ewropea. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li minkejja dawn il-fatti, il-kelliema tal-Oppożizzjoni għadhom isostnu li l-prezz tal-fjuwil f'Malta huwa ogħla minn dak fl-Ewropa. Għal darb'oħra riżulta li m'hemm l-ebda pajjiż li għandu l-prezzijiet li Simon Busuttil kienet jgħid li kellu jkun hawn f'Malta fl-aħħar ġimgħat. Il-Gvern qal li fil-ġimgħat li ġejjin il-benefiċċju għall-konsumaturi bil-politika tal-Gvern ser ikomplu. Fil-fatt mhux biss ser ikun hemm tnaqqis fil-prezz tad-dawl l-ilma l-azzjendi imma mistenni tnaqqis ieħor fil-prezzijiet tal-fjuwil.